Josef Rivas, ir-Rumen li nqatel b'daqqiet ta' sikkina f'Paċe fil-F'Diċembru li għadda, kien instab ħati taqtil kif ukoll kien implikat f'allegat komplott għal ħtif ta' Victoria Beckham, il-mara ta' David Beckham, ex-player ta' Manchester United u t-tim nazzjonali Ingliż. Dan ħareġ fil-qorti jekk kif il-ġimgħa komplit il-kumpilazzjoni tal-provi kontra Ili Konstantin, Ionut Uljan Tanase u Dan Andrej Tanase. It-tlet irġiel jinsabu akkużati bil-qtil ta' Josef Rivas, membru suspettat ta' ċirku tal-kriminalità organizzata Rumena. Min xhieda partikolari ħareġ li kieku rnexxa l-pjan ta' Victoria Beckham u nħatfet kienet qed tintalab is-somma ta' 7.7 miljun euro sabiex tinħeles. Waqt is-seduta l-avukat Franco De Bono li qed jidher l-akkużati informa lil qorti li Rivas kien instab ħati taqtil fl-Ingilterra u saħaq li dan kien relevanti ħafna għal-każ. Il-Maġistrat Estrid Mejgrima daret lejn l-ispettur li kien qiegħed jixhed u staqsiet x'jaf aktar dwar il-vittma. L-ispettur wieġeb li ma kienx inkarigat minn dak l-aspett tal-investigazzjoni. Iżda aktar dettalji ħarġu meta l-ispettur kien mistoqsi mill-qorti dwar ir-riċerka tiegħu fuq l-internet dwar il-vittma fejn spjega li kien hemm investigazzjoni minn Scotland Yard li kienet dwar operazzjoni għal ħtif ta' Victoria Beckham. L-ispettur spjega wkoll li din l-informazzjoni ma kienx ġejja minn sorsi uffiċjali. Intqal ukoll li Rivas kien tressa il-qorti u eventwalment instab ħati taqtil u li r-raġel maqtul kien ukoll maħrub u mfittex mill-Pulizija Ingliża. Ix-xhud qal ukoll li issa għamlu talba uffiċjali sabiex jikkonfermaw dak li sabu fuq l-internet dan hekk kif il-każ issa ilu għaddej. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Charmaine Cherré denu tliet imputati li kienu wkoll assistiti minn numru ta' interpreti.